l-autoritajiet għandhom wkoll ċertu pressure minn barra li ma jbijawx alkohol il-partari Ingliżi. U għek għalaw iktar domandi, għax kif tafu intom biex meta supporters barranin jiġu f'pajjiżna jew aħna morru f'pajjiż ieħor, supporters kollha jiġu vettjati mill-Federazzjoni Ingliża. Vodiri qed mistennija xi 6,000 partarju Ingliż u daw bil-forsi jixtru l-biljetti mill-FA Ingliża, bil-forsi jixtru l-biljetti bil-passaporti jew bl-ID cards jew nafx jużaw, sistemi jużaw, u dawn huma ġa vettjati. Issa, il-periklu jista' għala xinkwit, il-periklu jista' għala kwit dejjem ikun hemm, però iktar ibeżżan il-fatt jiena li jekk nies ikunu jafu li m'hemmx alkohol il-ground, dak li jkun ilek mela jiena qabel intafa' ġobar, nixrob xarba tajba, u mmur insuq lejn il-ground. U iktar jista' iktar periklu f'dak il-każ. F'każ ta' sewqan, tifhem? Barra minn hekk, jekk inti mossi biħ alkohol il-ground, nimmaġina daw 6,000 partarju Ingliż, għax qed nimmaġina li di situazzjoni qiegħda minħabba l-partarju Ingliż, minħabba l-partarju Malti, sewa, mela dan se tagħmel. Ġurnata qabel ma saħħalhom xorbu jekk joħorġu, jekk għal jkunu 6,000 mruħ jiena bħal-postijiet bħal-buġġiba paġ mhux tisservi alkohol, għax waħed ma jistess jifhem il-ground. Dan vuol dire tgħidli dak li jkun jipprova jagħmel damage limitation, vera, ma bekk jieħlu wkoll il-Malti, jew kellha l-inqas ma sservix alkohol fis-settur fejn hemm supports Ingliżi.